intom tfal. Ejja morru bosavi, fej me storbju, fej memx ksi. Em il-kwidu em isħana, em grub zer ta' tfal ħirqana. Jistennew, jistennew, li xi ħadd jaqralhom storja. Jistennew, jistennew, li xi ħadd jaqralhom ktieb. Jistennew, jistennew, li xi ħadd jaqralhom storja. Jistennew, jistennew, li xi ħadd jaqralhom ktieb. Żgasnir! Ejja tfal kantaw u isfnu! Ġejna b'qosabi, fejn hemm storbju, fejn m'hawnx ksib. Hawn il-kwidu hawn is-ħana, hawn ħrub żgħir ta' tfal ħirqana. Jistennew, jistennew, li xi ħadd jaqralhom storja. Jistennew, jistennew, li xi ħadd jaqralhom ktieb. Jistennew, jistennew, li xi ħadd jaqralhom ktieb. Żgost, żgost, dom jaċir, qed jieħdu gost tfal. Kif intom tfal? Jien Miss Grace f'isem l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu flimkien ma' Giuseppe qegħdin hawn biex inwasslu lkom storja. Storja sabiħa li sabinna Giuseppe. Iva tfal, kif intom? Illum għandi storja taf kemm sabiħa tal-maġija u nħossni eġitat. Veru kemm inti eġitat, Giuseppe, kalma ftit. Iva tfal, għax għażin filkom ktib sabiħ ħafna. Iva, kalma, oti emma ressa kwit. Għalli, sarri tinqajjem il-ġola, ġola, hi, ġola, om, għax meda il-program. U toqox taħsabni ta' Giuseppe kull darba. Iva, t-nisma jiena, t-nisma. Bravo, Giuseppe, kollox, għal kollox iħossib. Fa, ġola u l-bieb maġiku, kif miġjuk mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, kif ukoll mal-Klabb Kotba Maltin, kidba ta' Christina Farrugia, Rebecca Spiteri u disinita sur Flask. U waranna l-ħarsetta. Krejk flimkien ma' ġola l-ġiraffa u l-familja tiegħu Mariżu li tija lilna fid-dar il-ġdida tagħha. Hemm sabu bib imbexxaq tgħid fejn kien se jwassalhom dan il-bib u x'avventura sabu tistennihom. Veru interessanti, Giuseppe. Veru, għalinna, u ġvera, ejjew naraw l-istorja tagħna tal-lum mela tfal. Attenti tfal! Qodwa waħda, krej kull familja tiegħu marru għand tizzija lilna fid-dar il-ġdida tagħha. Krej ħal il-ġola l-ġiraffa miegħu u marru bil-karozza ħamra. Krejk, oġbitu ħafna din id-dar u rrid idura kollha. Flimkien mal-ġugarell favorit tiegħu beda jdur u jdur u jdur. Mela kien qisu żugrada, jdur, jdur u jdur. Beda jdur il-kmamar kollha, Giuseppe, ara l-kamra tas-sodda il-kċina. U min jaf x'sab tfal. U wasal fejn bib u ġara tfal li kellu kulur stramp. Kien ftit imbexxa, ftit miftuħ għal tfal. U ta' tifel kurjus li ju fetaħ il-bib
u daħal fil-kamra u ra daw li jiddi wow! U min jaf ġara Giuseppe! Anka jiena kont nagħmel da, għax jiena kurjuż ukoll! Anka jiena issa qabdit mill-kurzita, min jaf? X'ra! Kabum! Tfal! Il-maġija li għal Giuseppe? Iva tfal! Kabum! Ejna jidu għaflimkien tfal! Kabum! Ux ġara? Ġola ħadet il-ħajja? ħadet il-ħajja u krejk inħasad dan kif beda jaħseb bejnu bejnuħu. U f'daqqa waħda sab ruħu ġo dinja maġika fej kollox kien possibbli. Huma semmu xi ħsejjes u ta' kurjużi li huma bdew mexjin lehom kienet qed tistennihom avventura oħra. Ix ġmiel ħammorru f'xi avventura Giuseppe. Ux ġmiel, wow! Ara kemm hawn sabiħ tfal! Hawn għaddejja xi festa tfal! Ara, it-tiżjin u l-banda u Ġola taqbeż mal-banda! Tzin, tzin, tzin! Tattarejna rarrarejna! Issa qgħod kwiet! Ħanaraw, l-istorja kif se tkompli. Ħabta u sabta ġew fraħal xkejken fejn kien hemm festa għaddejja u hekk hu tfal. Sewwa għal Giuseppe kienet il-festa. Kemm ħadet gost isfen u taqbeż u tola? Mhux vera, għax Ġola marret tiġri f'nofs il-banda tfal. Awara. Umbagħad ħadet ħafna gost isfen u taqbeż u tola. U krejka ħafna gost jara ferħana tisma' il-mużika. Xi ħlew. Anka jien kieku kont nagħmel bħal Ġola immur naqbeż f'nofs il-banda tfal. Hekk kont tagħmel inti Giuseppe? Mela jiena nħabba l-banda naqbeż u nola u noħdu gost flimkien. Bravi! Hekk tagħmlu intom tfal! Imxew naqra oħra. U s-sema ntela b'murtali sbieħ. Kemm huma sbieħ il-kuluri qalet Ġola lill-krejk? Iva tfal, kien hemm il-kuluri. Il-murtali kienu il-kuluriti! Kienem sabiħ tfal. Il-murtali tal-festa. U Ġola bdiet ix-xom riħa tfuħ. Ta' żaqqiqa li hi ħarbet tiġri biex tara dik ir-riħa minn fejn kienet ġejja. U krejk mar inkiss inkiss wara. Sabu pjazza mimlija gabbani tal-ikel. Ftaħt l-abtit għal-krejk u wara tfal il-gabbana tal-qubbajt u tal-imqaret. Jiena nħobbu kemm l-imqaret u kemm l-qubbajt Miss Grace. Meta mmur il-festa nixtrilkom naqra tfal u kollilkom. U lili ma tixtrilix. Grazzi Giuseppe, grazzi. Kemm għandu qalbu tajba. U Ġola marret tixtri ftit u bajt u mqaret għalija u għal-krejk. Krejk ħafna pjaċir.
li Ġola ħasbet fih ukoll. Grazzi Ġola tal-li xtrajt li l-imqaret. Min jaf tfal kemm kienu tajbin, kemm huma tajbin għalilha. U għawedin jiklu l-imqaret u l-qubbajt li sabu fil-festa. Krejk għalli l-Ġola li kien sar il-ħin u li l-aħjar imorru l-ura u ċelqu l-ura lejn il-kamra fejn kienet bdiet l-avventura. Reġu marru l-ura tfal u ħin bla waqt. Kabum! Kabum! Il-maġija, il-kelma maġika tfal, kabum! Ġola reġet? Iva tfal, Ġola reġet saret ġugarell! Reġet saret ġugarell, mela ħadet ftit il-ħajja bil-maġija u issa reġet. Saret ġugarell, il-ġugarell speċjali ta' krejk. U hekk tfal, kemm ħassu kuntent, krejk li qatt ta' ġurnata jiddeverti ma' Ġola. Issa Ġola mhux biss kienet il-ġugarell favorit tiegħu, iżda wkoll il-ħabiba tal-qalb. U hekk tispiċċa l-istorja, Giuseppe. Xieħlew, ejwa, imma qasmet li qalbi. Għalxiex qasmet lek qalbek? Ġola, saret ġugarell. U iva, forsi darbora tintaqa' ma' xi maġija u terġa' tuħu l-ħajja, min jaf tfal. Issa Giuseppe, bħal attività. Iva tfal, bħal attività, jiena ħampinġi lil-Ġola. Ekka ra, inti għall-kulur? U namela ekkara, il-kulurita, kul-kulur. Bravo! U jekk tridu, tiktbu xi sentenzi wkoll, itbindu ġiraffa ekkara. U tiktbu xi sentenzi hemmhekk. U x'namlu bihom, Giuseppe? Mhux tibagħtuhom fil-paġna tagħna b'mod elettroniku lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Bravo, grazzi, grazzi ħafna. Hekk irridu nagħmlu tfal, kif qalilna Giuseppe. Issa tfal għandna Anja sabiħa. U ejjaw inkantaw flimkien. Alleluq tas-sezzjoni. Siqa ħamra u ma riċċin joħodili. Imma meta ħrixta barra għam ir-riħu tajjarili. Aħdar, aħmar, blu, isfar fil-qawsa l-latan sabiħa. Il-kuluri kolla nħobbom minnhom għandi kaxxa sħiħa. Noħroġ dawra fil-kampanja nara l-fjuri Halloween. Nara s-satar u l-fidlu ommellellu xew il-peprin. Trin, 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 ċempel il-mobile. Trin, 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 kemmu sabir. Minġu fiħ kemmit nizzija xsibt li kienet toqot fiħ. Meta toq il-banda tana inħob nisma il-tambur. Bum, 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 tambur et nisma. Bum, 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 mara timmur. Zgost! Jien irrid dejjem nistudja u nħobb immur l-iskola. Meta ċempel inqabbi nammur id-dar naqbeż u rola. Ħadtu gost tfal! Jiena ħadt ħafna gost flimkien magħkom. Iva wasal il-ħin biex immorru. Saħħa tfal, narawkom darb'oħra.
U tinsewx dejjem aqraw, u duħsib li taqraw tfal. Bowsa sa Giuseppe, waħda minn għandi għalikom tfal. U waħda minn għand Giuseppe. Iħobkom tfal, saħħa tfal, saħħa. Saħħa tfal, ħammorru.